twelidilna tifel, ingħatalna eben, dak li ħabbar il-profet Eżajja minn twil qabel, sarrew dak li għall-anġlu kollu dija l-rajja. L-lum fil-belt ta' Dawd weddilkom Salvatur li hu Krist il-Mulej. Kien b'dan il-mod li tfajjel Luka beda l-pridka tat-tifel fil-Katedral Metropolitan ta' San Pawl fl-Imdina, tradizzjoni li tmur lura għall-1883 meta tfajjel George Sapiano kien għamel l-ewwel pridka tal-milied fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalluqa. Din l-pridka hija l-preludju għal quddiesa ta' nofs il-lejl, quddiesa li fiha jitħabbar it-twelid ta' Ġesu Bambin fi stalla f'Bethlehem u li fil-katedral tkun iċċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof qal li dan il-lejl qaddis iħeġġeġ lill-insara jitlu fil-glorja tal-mulej u jdawwalhom minn ġewwa għax din l-glorja hija l-espressjoni tal-ħnina tiegħu. Kemm trabi twildu u ommhom li tħobbhom li tagħthom il-ħajja, tpoġġihom f'maxtura tal-annimali ftit. U dak kien is-sinjal. Is-sinjal ta' din il-glorja ta' Alla li deret f'tarbija. Deret il-grazzja ta' Alla, l-imħabba tiegħu, il-ħnina tiegħu. F'dan il-lejl qaddis l-insara jinġabru qabel quddiesa biex jagħtu tifħil lil Ġesu Bambin flimkien mal-korrijiet bil-kant tal-għanijiet tal-milied biex il-velja tagħlaq bil-pridka tat-tifel qabel quddiesa ta' nofs il-lejl. Ġesu Bambin, ejja ġafina, idħol fija, idħol fruħi, biddilni, għamminni bniedem ġdid, neħi minn ġafija qalb tal-ġebel u tina qalb tal-laħam. Ħatim tellab l-imħabba tiegħek u hekk id-dinja tinbedel. Imbagħad inkunu nistgħu ngħidu bil-qalb Viva Ġesu Bambin!